Bħal kull sena wasal żmien il-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista. Konferenza li tibda l-ħadd 25 ta' Jannar u tintemm il-ħadd ta' wara fl-ewwel ta' Frar. Il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef qalilna li l-Konferenza Ġenerali hija l-ogħla organu tal-partit li fiha jittieħdu deċiżjonijiet importanti. Qed nirrikonoxxu se niddiskutu fejn il-pajjiż qed jara progress u qed jara suċċess bħala partit imma ħa nitkellmu wkoll fejn naħsbu li nistgħu naħdmu aktar u ntejbu s-sitwazzjoni tal-pajjiż. U għalhekk din il-konferenza anke bħal konferenzi oħrajn fil-kuntest politiku li qegħdin għandha l-importanza tagħha u wieħed iħares il quddiem għad-diskussjonijiet li għandna matul il-ġranet li ġejjin. Il-President tal-Partit Laburista fakkar li din il-konferenza tfisser ukoll tiġdid sabiex il-partit jibqa' viċin u jwassal il-vuċi tan-nies. Fil-ġimgħat li ġejjin ser ikollna wkoll appuntament tal-Kunsilli Lokali fejn qed naħdmu sabiex il-Partit Laburista jippreżenta l-aqwa line-ups ta' kandidati għall-lokalitajiet tagħna wkoll. Fl-ewwel jum tal-konferenza, id-delegati se jkollhom sessjoni ta' mistoqsija u tweġiba mal-Prim Ministru Joseph Muscat. Fil-jiem ta' wara se jsiru workshops mad-delegati fejn jittieħdu deċiżjonijiet dwar numru ta' diskussjonijiet fosthom reviżjonijiet statutorji, l-operat tal-kumitati lokali u ċentri lokali tal-partit. Il-ħamis fl-ewwel sessjoni plenarja se jkunu ppreżentati r-rapporti mill-amministrazzjoni f'sessjoni li tingħalaq mid-deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit Tony Abela. Min-naħa l-oħra, il-ġimgħa jagħlaq is-sessjoni d-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament Louis Grech. Is-sibt se jsir workshop dwar il-finanzi kif ukoll l-elezzjoni għal membri tal-Eżekuttiv. Fl-aħħar nett il-konferenza tintemm il-ħadd f'sessjoni plenarja teluq fejn l-iktar mument mistenni jkun l-indirizz tal-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat.